B'vot qawwi ħafna, 40 membru parlamentari Ewropew favur u 7 biss kontra, il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u l-Intern ivvota favur riżoluzzjoni li tiddefendi lil poplu Malti Wawċi u tinsisti li l-Gvern Malti jieħu passi immedjati biex l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jerġgħu jibdew jiffunzjonaw kif suppost, kif ukoll passi b'rabta mas-saltna ta' dritt, il-korruzzjoni u l-protezzjoni tal-ġurnalisti. Prattikament il-gruppi politiċi kollha inkluż il-maġġoranza tal-membri parlamentari Ewropej tal-grupp tas-Soċjalisti ivvutaw favur din ir-riżoluzzjoni li tfasslet wara żjarat mill-MPs kemm f'Malta kif ukoll fl-Slovakkja wara l-qtil tal-ġurnalisti Daphne Caruana Galizia u Jan Kuciak. Fost l-oħrajn l-MPs qed jinsistu li l-Gvern Malti għandu jiftaħ inkjesta indipendenti u pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, jippubblika r-rapport sħiħ tal-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija sigrita eGrant, jiftaħ investigazzjoni dwar il-Panama Papers u bejn ir-rabta bejn il-kumpanija 17 Black u l-Ministru Conrad Mizzi u Keith Kembri, jimplementa r-rekomandazzjonijiet tal-Kummissjoni ta' Venezja u jieqaf ibih il-passaporti u ċ-ċittadinanza Maltija. Talbiet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idri Ndelija ilu żmien twil jagħmel fil-Parlament Malti u li issa ġew ikkonfermati permezz ta' dan il-vot. F'kumment ma' Net News l-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li membru tal-grupp ta' ħidma li kellu żjarat f'Malta u fis-Slovakkja qalet li dan u vot li konferma kemm il-Parlament Ewropew u t-tarka tal-poplu Malti Wawċi. Palissa l-Maltin u l-Wawċin ma jistgħux iserħu rashom li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna qed jaħdmu kif suppost u għalhekk li l-Parlament Ewropew qed jinsisti li jsiru l-bidliet neċessarji biex kull Malti Wawċi jkun jista' jserraħ rasu li f'pajjiżna qed issir il-ġustizzja, sostniet Roberta Metsola.